Is-sena l-oħra biss il-Gvern investa 17 miljun u nofs euro f'għajnuniet lil persuni l-aktar milquta mir-realtajiet ġodda tal-pandemija, partikolarment dawk illi għal xi żmien kienu ordnati jibqgħu id-dar. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Insaħħu l-ħaddiem, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Mark Musu spjega li l-aktar benefiċċju li għalih kien hemm applikazzjonijiet kien dak li ingħata lil ġenituri ta' tfal taħt is-16-il sena li minħabba li wliedhom kienu d-dar waqt l-għeluq tal-iskejjel ma setgħux imorru x-xogħol. Hawnhekk sar elenku wkoll ta' kif il-kunċett ta' Making Work Pay li l-Gvern nieda fl-2014 biddel il-kultura marbuta mas-suq tax-xogħol u wassal biex anqas persuni qed jiddependu fuq l-għajnuna soċjali tal-Gvern. Fost l-oħrajn hemm it-tapering tal-benefiċċji li kien introdott fl-2014 biex dawk illi wara minn tal-anqas sentejn fuq l-għajnuna soċjali isibu impjieg jitnaqsilhom il-benefiċċju b'mod grandwali f'temp ta' 3 snin. L-iskema rat titjib l-2018 biex fost l-oħrajn tolqot ukoll lill-ġenituri illi jrabbu waħedhom. Fl-ewwel sena tal-iskema 588 persuna gawdew minna u sa 3 snin ilu l-ammont ta' dawk li gawdew tela għal 3600 bi 80% ta' dawk li gawdew mill-benefiċċju saħansitra baqgħu fid-dinja tax-xogħol. Issemma wkoll l-in-work benefit li kien introdott fl-2015 għal ġenituri li jaħdmu u li għandhom tfal taħt 23 sena. Dan ingħata lil 1359 persuna fl-2015 u s-sena l-oħra n-numru ta' persuni li gawdew minnu tela għal 5337. Fl-aħħar sena kull familja intitolata għal dan il-benefiċċju partikolari tħallset suppliment ta' 250 euro. F'dawn is-snin aktar minn 7400 familja gawdew minn dan li b'kollox ħalla 16 miljun u nofs euro fi bwiethom. Il-Gvern beda jipprovdi wkoll servizz ta' childcare b'xejn għal ġenituri li jaħdmu jew jistudjaw bin-nefa għal kull tifel u tifla tlaħħaq l-4,000 euro fis-sena. Fis-sena li fija beda jingħata dan is-servizz kien hemm 3856 familja li gawdew u dawn qabżu is-7,000 familja tul l-2020. Waqt il-konferenza tal-ħamis ġie elenkat ukoll it-tnaqqis tal-persuni li jiddependu fuq l-għajnuna soċjali. Kien spjegat ukoll illi fl-aħħar 7 snin in-numru ta' persuni imċaħda materjalment severament naqas b'aktar minn 25,000 persuna. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li fi żmien ta' kriżi globali il-Gvern għamal l-okkażjoni u ma ħallix il-pandemija ixxekkel il-ħidma ta' amministrazzjoni bruħ soċjali. Pajjiżna s-sanadiet għamilna biex ngħidlek il-ħakna milestone ġdid fejn kellek dak li huma benefiċċji soċjali biss. Benefiċċji soċjali biss, ġifieri kemm children allowance pensjonijiet mingħajr servizzi oħrajn qabeż il-biljun euro. L-ewwel darba li qatt saret huma ċirkostanzi diffiċli, sissa naraw jew jidher li mixin il qudiem kellna nagħmlu kif jaf kulħadd il-parent at home benefit erġajna li jkun hemm bżonn ikollna nagħmlu. Basta dejjem ninvestu fil-ħaddiema u fil-poplu tagħna.